Il-bidla pozittiva f'għawdex kienet riflessa fin-numru ta' Maltinu turisti li jazlu li qattaw u lijem tal fil-gżira uċija, imma mhux biss. Il-numru ta' passiġġiera li qasmu lejn għawdex fit tmim il-ġimgħa tal lajt kien kważi 33,700 persuna. Zieda tiktar minn 2000 fuq is-sena ta' qabel u iktar minn 6500 fuq l-2013. Kienu 9200 il-vetturi li qasmu lejn għawdex f'dan it-tmim il-ġimgħa zida tiktar minn 700 fuq l-2016 u 1800 fuq l-2013. Dan fisser u kol zida fil vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer, iktar minn sena li għaddit, xaħġa li fisseret u kol inqasħin ta' stennija l-passiġira, minn kejja li għal sejgħat u il vapuri kellu problema mekanika. Dan kollu jikonferma għandament b'saħħtu, hekk kif informazzjoni publikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, tajt fl-ewwel tliet xhur tas-sena il-numru ta' persuni li marru għawdex għabżu l-miljon u 40.000. ta' 3% fuq s-sena ta' qabel, iġifiri kważi 30.000 passiġġier. fil istess waqt il-numru ta' vjaġġi f'dawn it-3 xhur tela bi 52, għal ftit aktar minn 5,200 vjaġġ. U n-numru ta' vetturi li qasmu żdied bi 15,000 għal aktar minn 320,000 vettura. Minnaħati għaw, il-Ministeru għal għawdex fil waqt li ringrazzja l-ħaddima tal-Gozo Channel li konferma l-intenzjoni tijaw li kompli kabbar l-attivitajiet matul il pieta s-sena biex jattira iktar ġit lejn għawdex.